Is-sibt filgħodu grupp ta' attivisti ngħaqdu flimkien fil-Belt Valletta fajta waħda sabiex jinħelsu l-ħiblu tlieta Kader, Amara u Abdallah, it-tliet żgħażagħ li jinsabu akkużati b'reati ta' terrorizmu u ħtif ta' vapur fl-2019 bil-pina mdendla fuq rashom ta' massimu ta' 30 sena ħabs. Il-każ imur lura l-Marzu tal-2019 meta l-bastiment merkantili El-Ħiblu salva 108 persuni minn fuq id-dajsa. Madankollu ftit wara s-salvataġġ, il-membri tal-ekwipaġġ tal-bastiment ħadu d-deċiżjoni li jieħdu n-nisa bord lura lejn il-Libja. Bil-persuni oġġezzjonaw bisħieħ għal dan. Sussegwentament fit-28 ta' Marzu ta' 4 snin ilu, l-El-Ħiblu daħal Malta u l-Forzi Armati ta' Malta telaw fuq il-vapur kif resaq lejn l-ibħra lokali. It-tliet żgħażagħ li dak iż-żmien kellhom 15, 16 u 17 sena ġew arrestati minnu fih u bdew jaffaċċjaw akkużi ta' reati li ammontaw għall-attività terroristika. It-tlieta li huma kienu wieġbu li jaġixxew biss bħala medjaturi u wieġbu mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrihom. Waqt id-demostrazzjoni li saret quddiem il-qorti, Kristin Kassar mill-Moviment Graffiti fakret fid-dritt bażiku umanitarju li jgħid li kull uman li qed ifittex protezzjoni għandu id-dritt tal-protezzjoni legali u immunità mill-prosekuzzjoni. Min-naħa tagħha reġim bsajla mill-African Media Association appellat lill-Gvern biex jassigura li n-nies ikunu rrispettati. Min-naħa tagħha Setta Main Waring mill-Fridi El-Ħiblu 3 Campaign appellat lill-Avukat Ġenerali biex iwaqqa l-akkużi kontra l-El-Ħiblu 3. Kollox f'din id-demostrazzjoni parteċipaw 22 organizzazzjoni mhux governattiva fosthom Repubblika, Moviment Graffiti, Fridi El-Ħiblu 3 Campaign u African Media Association.